Perit lokali xejjen il-weda tal-Partit Nazzjonalista ta' trek l-estrem hekk kif sostna li din xorta se tkun qed teħel fit-traffiku. Il-Perit Konrad Xwiereb għal dan mal-Gazzetta llum hekk kif irrimarka li l-lokalitajiet u l-karatteristiċi tagħhom mhumiex ideali għas-sistema ta' trek l-estrem. Mal-illum il-Perit Xwiereb saħaq kif biex din il-proposta titwettaq ser ikun hemm bżonn li jitwessaw it-toroq b'riżultat li trek l-estrem ma tkunx tista' taħdem fiċ-ċentri tal-ibliet u l-irħula Maltin. B'hekk bil-weda tal-Partit Nazzjonalista ġie spjegat kif xorta ser tinħoloq konġestjoni ta' traffiku e kif billi trek l-estrem taħdem minn barra l-ibliet u l-irħula, in-nies xorta se jużaw il-karozzi biex jisuqu għall-istazzjonijiet. B'riżultat ta' dan il-Perit Xwiereb irremarka li xorta se jkun hemm il-lok fejn jiġi evitat trek l-estrem kompletament u jibqgħu jintużaw il-karozzi. Minnaħa l-oħra l-Perit Konrad Xwiereb li mal-kumpanija tiegħu Conceptex kien tella il-qudiem proposta dwar sistema ta' metro f'pajjiżna tenna li din taqqad li żjed żoni urbani fejn jgħixu n-nies b'mod effiċjenti u veloċi. Irmarka wkoll li b'differenza sistema ta' trek l-estrem b'sistema ta' metro ikunu liberati aktar karreġġjati riservati għal karozzi tal-linja u għaċ-ċiklisti. Il-sistema ta' trek l-estrem tal-Partit Nazzjonalista li ġiet skartata mill-Awstralja u Franza fost oħrajn ġibdet kritika qawwija fl-aħħar jiem anke fid-dawl tal-fatt tan-nuqqas ta' ftehim bejn id-deputati nazzjonalisti Ryan Kallus u Tony Bezzina dwar fejn se titpoġġa din is-sistema fit-toroq. Waqt konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista imtella mill-awtorità tax-Xandir, Ryan Kallus għalhekk fuq it-trem li hemm min qed isejħilha Bendibus Version 2. U allura iva ser tkun qiegħda tieħu waħda mill-karreġġati preżenti, però daw ħajmorru 8 feet. Mark Lawrence. Madankollu 3 ijiem wara l-Perit Tony Bezzina ikkontradixxih kompletament. Nixtieq nagħmilha ċara illi fl-ebda ħin m'għadna li ħannaqsu il-lejns ta' Għala Ryan Kallus fuq l-awtorità tax-Xandir ta'